għal dan il-meriti preparajtilkom żewġ kotba sbieħ mimlijin riċetti u kulur. L-ewwel wieħed huwa il-miliet, cocktail parties u ħelu. Hawnhekk insibu riċetti żbieħ ta' kif tagħmel cocktail party żgħir għall-familja u għall-ħbieb għall-mistednin tiegħek, dak li wkel sħun, dak li wkel kiesaħ, għandek introduzzjoni sabiħa ta' kif tibda tippjana, kif tippjana u tagħmel l-ikla tiegħek, kif taħseb x'ikel se tagħmel dak li hu kiesaħ, tagħmel dak li hu sħun u tiddiċini. Taraw kemm huma żbieħ buxes, intom tajdulhom volevanz, tip ta' kanapes fuq il-ħobs, għandek it-taħlitiet ta' xisiru, kif nimlewhom, taħlita ta' sandwiches, taraw kemm huma żbieħ, dips li huma popolari ħafna fil-partis, ġobnijiet, laħam kiesaħ, pezz tal-ħut u tal-laħam kiex Lorenz, għandkom xelta kbira. Mbagħad niġu għal dak li huwa ħelu li jintuża fil-miliet. Għandna l-shtowlen, għandna l-fruit loaf, għandna l-Christmas cake, Christmas log, galettini tal-lews, għandna xelta sabiħa. Inkludejna l-imqaret, l-imbuljuta, taman mimli, tin mimli u xi żewġ cocktails ukoll. Dan huwa l-ktieb fil-ħċina Manton li huwa r-raba wieħed fejn għandek din ix-xelta li għandek ta' kif tagħmel cocktail party u ħelu. Il-ħames ktieb huwa ikel għall-miliet. Huwa ikel għall-miliet huwa interessanti għax fl-ewwel party insibu kif narmaw il-mejda li aħna se nitkellmu iktar tard fuqha. U għandna erba' menus. Għandna l-ikla għall-lejliet il-miliet, l-ikla tal-miliet, l-ikla tal-lejliet l-ewwel tas-sena u l-ikla tal-ewwel tas-sena. U dawn huma żbieħ illa għaliex għandek il-menu. Pereżempju għandek il-menu naħa u għandek tibda r-riċetti naħa l-oħra. Għandek erba' taqsim iż-żbieħ. Hawnhekk għandek l-għażla fil-courses, mhux bil-forsi li inti tagħmel il-menu kif għandek hawnhekk, imma inti tista' tagħmel il-menu li trid inti u tieħu minn dawn ir-riċetti. Però l-aqwa ħaġa li f'dan iktib hija l-ewwel parti. Kif tarma l-mejda u kif iġibu ruħna fuq il-mejda. Il-lezzjoni li għandna llum hija lezzjoni sabiħa ħafna, lezzjoni intensa ħafna u lezzjoni mimlija attività sabiħa. Hija kif narmaw il-mejda. Jew l-aħjar li jiena nsemmi il-sezzjoni hija il-mejda, il-qofol tal-ikla f'okkażjoni speċjali. Inutili tipprepara ikel sabiħ, ikel tajjeb, tonfoq ħafna flus, jekk inti ma tispiċċax l-ikla kompluta u sabiħa. Jekk inti tarma mejda sabiħa li jiena se norik f'dal-programm kif inti tarma mejda, m'hemmx għalfejn tarma mejda ħafna lussu, tarma dak li inti għandek, però importanti li tagħti importanza il-mejda. Malli l-mistednin jaraw il-mejda armata qabel ipoġġu bil-qiegħda, daw ġa sejtuk 50% tal-marki li inti għandek. Għandek 50% marki tal-mejda, mela allura inti ġa nofsok ġewwa, jekk inti tieħu ħsieb l-inqas dettall u importanti li kull dettall ikun eżatt. Trid naqra ħsieb, trid naqra attenzjoni u notamenti minn qabel ta' dak li inti se tagħmel. L-ewwel ma rridu nibdew hija meta se nagħmlu l-ikla, fil-għodu jew fil-għaxija. X'mistidnin għandna? Jekk nafux dal-mistidnin xi ħobbu u x'ma jħobbux. Minn hemmhekk nitilqu u nagħmlu menu. Niddiċidu menu li aħna rridu nagħmlu u minn hemmhekk il-menu allura naħdu ħsieb kif se narmaw. U jiena se narma l-mejda skont il-menu li għażilt. U l-menu li jiena għażilt huwa soppa, ma qatt ngħid x'soppa hi, patè tal-fwiet, tat-tiġiġ, tal-fenek, tal-wis għażel inti, dundjal fil-forn bil-patata ħaxix u gravy u Black Forest, gatto Black Forest. Fil-lezzjoni tal-lum, la se norikom kif jissajjar ikel. U laqas se jkollna ikel fuq il-mejda. L-uniku kel li għandi huwa ħobs. Ma xrid nagħmel naqra enfasi fuq. Jiena se narma l-mejda għal dan il-menu li aħna għandna. U l-menu bħal mettilkom huwa soppa, patè tal-fwiet, ikun kiesaħ, dundjan fil-forn u Black Forest gatto. Sintendi ma dundjan ikollna dejjem il-patata ħaxix.
Meta inti tiġi biex tagħmel menu huwa ħafna importanti li tieħu ċerti prekawzjonijiet. Barra milli inti tieħu prekawzjoni ta' xi ħobbu l-mistinnin tiegħek jekk speċjalment huma close miegħek. Tara wkoll x'ikel se tagħmel. Jiena dejjem nirrakkomanda li t-tieni plat jekk jista' jkun ikun ikel kiesaħ, ħalli inti jkollok il-ħin illi tippreparah anke ġurnata qabel, dil-patè tista' tixti tagħmilha anke tliet ijiem erba' qabel. U qed ikun ċans ukoll illi ssaħħan bejn korsa u oħra. Mela allura jekk aħna malli waslu l-mistednin forsi għamminnilhom xi ħaġa ikel żgħir, xi finger food żgħir teseġerawx. U l-eseġerazzjoni fl-ikel speċjalment tal-militju ta' xikla speċjali huwa eseġerat, ħafna drab il-mistednin jintlew aktar bl-ikel li tipprepara qabel, aħseb huwa rambad bl-ikel li jridu jiklu. Mela allura inti tipprepara l-ikel jiena għamilna soppa, tista' tkun soppa li trid inti. Malli jaslu l-mistednin tibda s-saħan is-soppa sakemm iċiklu s-soppa ġa għandek forsi l-platti qabel ma preparajt is-soppa il-platti ikunu fuq fil-kċina, fil-mejda tal-kċina, armati lesti biex wara periodu ta' ħin inti toħroġ il-patè jew inkella forsi il-parmaham jew dak l-ikel li inti għandek. Però huwa importanti, u minn hawn se nitkellmu iktar fuqha, huwa importanti li inti tieħu sehem parti attiva waqt l-ikel, imma mhux li inti tkun il-ħin kollu fil-kċina, illa li xinkella allura inti ma stidint lil-ħadd, il-mistednin tiegħek qed iħossu n-nuqqas tiegħek, mela aktar kien faċli għalik li inti toħroġu mid-dar tiegħek u tmur f'xi restorant tiekol illa li tkun tkompli magħhom. Wadi dawn huma partijiet importanti ħafna. Meta niġu għall-mejda, meta niġu biex nibdew nippreparaw il-mejda, jiena l-mejda ġa hija kważi armata u rrid narma sett wieħed, narma sett wieħed, ħa nurikom aħna kif se nersqu lejn il-mejda kompluta. L-iktar ħaġa importanti f'mejda hija d-dvalja. D-dvalja hija ħafna u ħafna importanti. Jiena dejjem nippreferi illi d-dvalji għandhom ikunu ċari. Jew bajda, jew cream, ivory color bħal minn hija din, u minn hemmhekk inti se jkollok mejda mad-daqqatajn turi serjetà. U barra mill turi serjetà se tagħti impact qawwi l-ikel tiegħek fil-platt. Dik hija ħaġa li nemmen ħafna biha jien, jiena nemmen ħafna li l-ikel għandu jkun il-background tiegħu ikun ċar minkejja il-platt li għażilt jiena huwa kkulurit, però kulur ċar, kulur sabiħ, kulur dejnti ħafna, però mal-mejda jaqbel. Immaġinaw li inti jkollok dvalja forsi ħamra tal-Christmas u jkollok platti ikkoloriti se jkollok konfużjoni sħiħa, se jkollok konfużjoni fuq il-mejda tiegħek. Mela nibdew il-mejda aħna mid-dvalja, id-dvalja nadifa, naraw li d-dvalja hija isin kollha miż-żewġ naħat, mhux fejnu twil u fejnu qasi, u malli npoġġu d-dvalja impoġġu s-siġġijiet. Importanti li npoġġu s-siġġu fej aħna se npoġġu n-nies. Is-siġġu se jagħtina l-indikazzjoni fej se toqgħod il-persuna, fej se tpoġġi il-persuna li rridu aħna, voldri il-mistednin tagħna, il-familja, u ejja ma nagħmlux distinzjoni bejn mistednin u familja. Il-familja ħaqqa wkoll li tiekol tajjeb f'atmosfera sabiħa, dik hija importanti ħafna illi l-familja tiekol f'atmosfera mill-isbaħ. U l-mejda tikkrea atmosfera mill-isbaħ kif sorurukom fl-aħħar ta' dar program. Mela, meta aħna poġġejna d-dvalja, tħarsux lej l-affarijiet li fuq il-mejda, għax ma nistax fi program qasir impoġġi kollox. Meta inti tħares lej il-mejda, għandek id-dvalja bajda sabiħa u bdejna mpoġġu s-siġġijiet. Meta poġġejna s-siġġijiet, ikkrejajna l-ispazju. U l-ispazju għandu jkun jiena żammejt il-flirjus u għandi sitt siġġijiet madwar il-mejda. Illum qed tidħol drawa illi nużaw underplates. Underplates jistgħu jkunu tal-fidda, jistgħu jkunu taċ-ċaquf, jistgħu jkunu taċ-ċaquf u jistgħu jkunu imitazzjoni. Jiena rajt fi ħwienet imitazzjoni
Zbieħ isom plastik, huma zbieħ koloriti, underplate jiġifieri il-platt taħt kollox. U jien għażilt platt underplate tal-fidda biex nurikom kemm jisplodi il-fuq il-kreazzjoni li aħna se nagħmlu fil-platt. U nibdew narmaw il-mejda, naħsbu għalmenu għall-affarijiet tagħha, u mbagħad nibdew narmawha. Narmawa iktar tart, imma irridu mela għanna il-dvalja, għanna il-sidġu u għanna l-underplate. Is-sarvetta. Is-sarvetta hija importanti, jien għamil sarvetta dal-istil, tista' tuża napkin ring, ma qatt se noqgħod naħli inutili nagħmel noqgħod nurikom kif tagħmlu sriver sbieħ jitmorru fuq l-internet u kodba hemm ħafna. Ma jiena rrid tindaħħal daw il-perli hekk, il-sarvetta hija sempliċi ħafna anke kif inhi mitwija, mitwija, però ngħadduha tajjeb, nillamtawha tajjeb, però ma nerġgħux ngħadduha fl-aħħar, imma rridu nħalluha ftit baft. Indaħħlu dawn il-perli hawnhekk u taraw kemm tkun sabiħa. Mhux biss għall-miliet, nistgħu nużaw xi motif tal-miliet, imma tkun sabiħa għal kull okkażjoni. Mhux qed nagħmel enfasi għall-miliet jiena, imma qed nagħmel enfasi għal kull ikla li intom trid.